Nilqawkom għall-logħba llum Casa Fiesta. Flim kemm hija, ġożmar kif aħna? Tajjeb ħafna. Ekku, fil-fatt ġo llum ħanagħmlu dawn il-prodotti għal ħafnakom tużhom. Jiena fis-supermarket dejjem irid nitfa' l-Casa Fiesta fit-trolli tiegħi u naf in-nies jippruvawhom ħafna, però llum ħanagħmlu xi ħaġa differenti. Fil-fatt ħamlu l-kordita soft tacos, però flokta l-ikel kif tarahom is-soltu. Ħanagħmlu raspberry sushi. Ħanagħmlu deżerta ta' vera b'dal prodotti. Ekku, deżerta, forsi qafhom ma ġnejtu m'aħna mill-nieħ ovvjament infittxu naraw illum ħamilukom kif tistgħu tagħmluha dejjem tu tivvutaw jekk hux tiegħi l-aħjar jew inkella ta' ġożmar. Mela l-ingredienti għandna bżonn. Raspberries għandna bżonn ukoll il-gordita soft tacos, ovvjament għal-Casa Fiesta għandna bżonn ukoll il-cream cheese, ukoll anka hemmhekk il-lews u ċ-ċukkulata, ċukkulata mdewba sirip. Mela, li ħanamlu il-ħin propju jitlaq issa li ħanamlu huwa dan xi ħaġa vera faċli, mela ġo bawl ħadħaltu il-cream cheese, alright, u flimkien mal-cream cheese qed ħaltu il-raspberries li aħna mkamilna kollox hawnhekk u fil-fatt dejjem tħawdu ngħidilkom xi ħaġa wkoll li dejjem anke in-nies jgħidulli fid-dar li tista' wkoll anke tgħidu tfal tagħkom stess iħawdu. Ħana faddek li nagħmlu hekk nieħdu gost, xi ħaġa jistgħu tagħmluha intom fid-dar tagħkom maħ. Xi ħaġa li tista' tagħmilha mal-familja. Ekku m'aħniex chefs, però fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu xi ħaġa nieħdu gost tagħmluha u tistgħu tagħmluha wkoll mal-ħbieb tagħkom mela nkomplu nħawdu nħawdu l-cream cheese flimkien ukoll mal-raspberries u fil-fatt qed nurikom. Sakemm tħawdu sew, issa li tagħmlu d-delku is-soft tacos bihom. Hawnhekk diġà tifu ħafna. Mamma mia. Tagħmel hekk iddawwar ġol gordita soft tacos. U mbagħad iddawruha xi ħaġa vera sempliċi kif għatilkom jistgħu jagħmluha wkoll anke tfal għandkom id-dar ukoll xi ħaġa li jistgħu tagħmluha fid-dar. Mela, taqtawha mbagħad. Ovvjament taraw li tiġi eżatt. U hawnhekk issa nitfgħu naqra nuts u ftit coconuts ukoll. X'inhu ġo? Għal-darba l-estate miegħek jo qabli. Mela, użżejnu biċ-ċikkulata, mela xi ħaġa li vera tiġi tajba, vera tistgħu tagħmluha fid-dar tagħkom kif għattilkom, però wara kollox jien nissuġġerilkom ivvutaw tagħmlu l-aħjar. Jekk hux tiegħi jew kellha ta' ġożmar. Itlu fuq Attart Co Food, importanti fuq il-Facebook Attart Co Food issibuha u vvutawna u għajdulna min nagħmel l-aqwa raspberry sushi. Fidejkom, imu ħana ċej, vera nippreżenta l-programm, però fidejkom, jo jien, jo nkella ġożmar, iddeċidu intom. U dejjem użaw il-prodotti Casa Fiesta.